Fit-tmien siegħa ta' nofs il-gvern irnexxielu jbigħ 180 miljun euro f'Malta Government Stocks. Id-domanda għal dawn l-istocks tal-gvern tant kienet għolja li kull minuta li dam għaddej dan il-bejħ imbiħu ma' 350,000 euro stocks. Bekk minn flok is-soltu erba' tiegħim din id-darba l-bejħ inqala finqas minn jum wieħed. Dan wassal ukoll biex il-gvern spiċċa bih 50% aktar minn kemm kien pjana oriġinarjament. Fistqarrija tal-gvern intqalli dan huwa konferma oħra tal-fiduċja u l-ottimiżmu li jeżistu bħalissa. Dan wara li ftit tal-ġimgħa ilu kien stabiliti għall-ewwel darba fl-istorja l-ammont ta' depożiti tal-familji f'Banek Maltin qabeż id-9 biljun euro. Il-gvern qal li din ir-realtà l-darba oħra tmeri n-negattività tal-Oppożizzjoni li bħalissa hu nafsa fil-pagi u li l-familja jiffaċċjaw problemi finanzjarji. Intqal ukoll domanda qawwija l-bonds tal-gvern tieqpa' turi wkoll kemm huwa żolat il-kap tal-Oppożizzjoni meta jsostni li pajjiżna jista' jitlob bail-out finanzjarju. Minn flok il-fatti qed juru fiduċja qawwija mill-investituri fl-abilità tal-gvern li jmaniġġja l-finanzi tiegħu.